Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. Onorevole Peninsula. Il-Kamra hija sospiża. Fil-ħin li ġiet sospiża s-seduta tal-Parlament tal-ħamis li għadda, deputati nazzjonalisti bdew jisfidaw għal-ġlied u saħansitra deputat Chris Said kellu jinżamm milli jibqa' sejjer għan-naħa tal-Gvern. Fuq id-dimnet ta' din l-attitudni konfrontattiva kien hemm ukoll il-kap Bernard Grech, Karol Aquilina u David Agius. Jikkonfermaw dan provi li għandha f'idejha l-Gazzetta Kulħadd u ritratti li pubblikat fuq il-faċċata. Dawn ir-ritratti juru li fost dawk li l-aktar bdew isaħħnu l-irjus kien hemm il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech. L-istess attitudni konfrontattiva baqa' jurija anki barra mill-Parlament, kif meta ħareġ mill-ugħla istituzzjoni tal-pajjiż beda jinstiga lil folla u jgħid lin-nies preżenti qumu minn hemm. B'reazzjoni għal dak li beda jagħmel Bernard Grech, il-folla bdiet tkun aggressiva, inkluż fil-konfront tal-ġurnalisti, tant li l-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin kellu joħroġ kundanna għall-aġir ta' wħud mill-partitarji nazzjonalisti preżenti. L-Speaker Angelo Farrugia kellu jissospendi s-seduta parlamentari waqt li kienet jitkellem il-Prim Ministru, kif il-Kamra għamet kommozzjoni sħiħa u deputat nazzjonalista Adrian Delija ma bediex iħalli lill-Prim Ministru jitkellem. Sakemm waqfet ix-xandira in-naħa tal-Oppożizzjoni kompli toħloq l-inkwiet, bid-deputat Chris Said der jippunta swaba u jkun aggressiv fil-konfront tal-membri tal-Gvern. Saħansitra qasam il-Kamra l-Ministru Byron Camilleri biex bil-kalma kollha iżommu milli jagħmel dan. Fl-istess ħin beda jgħid il-kliem ejja. Bħalu baġir aggressiv ħafna jgħat u tixir tal-idejn kien hemm ukoll Bernard Grech u David Agius. Fin minnhom il-Whip Nazzjonalista Robert Kutajjar der imur jipprova jkellem lil Bernard Grech. Aktarx għax derlu li dak mhux aġir ta' kap ta' partit li jaspira li jsir Prim Ministru. Eventwalment is-seduta komplet u ħareġ ċar li l-pjan tal-Partit Nazzjonalista kien li ħarbata, tant li wara dawn l-interruzzjonijiet kollha għamilha ċara li ma kienx lest jibqa' jiddiskuti aktar mis-7 ta' filgħaxija. Dan minkejja li l-mozzjoni ressaqa l-istess Partit Nazzjonalista.